Jiena, għajnejja. Jiena għandi għajnejja ħodor. X'kulur huma għajnejk? Jiena għandi għajnejja suwed. Jiena għandi għajnejja blu. X'kulur huma għajnejk? Jiena għandi għajnejja kannella. Jiena għandi għajnejja blu. X'kulur huma għajnejk? Jiena għandi għajnejja suwed. X'kulur huma għajnejk? Jiena xari. Jien għandi xari twil, lix u kannella. Kif inhu xarek? Jien għandi xari qasir, innuklat u kannella skur. Jien għandi xari qasir, lix u kannella ċar. Kif inhu xarek? Jien għandi xari twil, lix u bjond. Jien għandi xari qasir, lix u kannella ċar. Kif inhu xarek? Jien għandi xari twil, innuklat u iswed. Kif inhu xarek? Saħħa u grazzi.